Il-ġenituri u l-edukaturi se jkunu jistgħu issa japplikaw għall-korsijiet online sabiex ikomplu jtejbu l-ħiliet tagħhom fil-kamp edukattiv u b'hekk jibqgħu jgħinu lill-uliedhom u lill-istudenti li bħalissa jinsabu fid-djar minħabba l-COVID-19. Ħabbret dan il-kap eżekuttiv tal-Istitut għall-Edukazzjoni Joe Ngrima fejn qalet kif dan huwa pass ieħor min-naħa tal-Gvern sabiex f'dan il-perjodu partikolari sfida tiddawar f'opportunità għall-iktar tagħlim utli għall-istudenti. Bdejna nofru sessions għal-ġenituri u għall-edukaturi b'xejn mhux akkreditati, sessions partikolari li jaħdmu fuq matematika, ortografija tal-Malti, session fuq autizmu, fuq ADHD, fejn kemm il-ġenituri kif ukoll għalliema b'mod separat għax is-sessions huma differenti minħabba li l-bżonnijiet taż-żewġ gruppi huma differenti setgħu japplikaw għalihom. S'issa diġà applikaw madwar 480 ġenitur. Is-suġġetti li se jiġu koperti f'dawn il-lezzjonijiet u madwar kif il-ġenituri jgħinu l-itfal bl-awtiżmu fid-dar, kif tħajjar l-itfal jaqraw u jiktbu, kif tgħin l-itfal b'diffikultajiet ta' tagħlim, kif ittejjeb il-ħiliet matematiċi ta' tfal, kif nikkollaboraw mal-iskejjel u kif ittejjeb l-ortografija tal-Malti. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega kif se jkun hemm set ta' lezzjonijiet indirizzati lill-edukaturi biex dawn jibqgħu javvanzaw fil-karriera tagħhom. F'dawn il-lezzjonijiet l-edukaturi jistgħu jitkellmu mal-letturi u bejniethom, jiddiskutu, jistaqsu u jagħmlu sessjonijiet daqs li kieku qegħdin fil-klassi flimkien. Li din hija opportunità tad-deb biex l-għalliema waqt li komplu jgħallmu lill-uliedna u li tuliedna jitgħallmuhom ukoll. U aħna f'derinna li hemm dan din l-opportunità illi noffru lilhom menu ta' korsijiet illi bihom ikunu jistgħu ikomplu jimxu l quddiem fil-karriera tagħhom. Il-Ministru Bonnici spjega li kull taħriġ li jgħalmu l-edukaturi jakkumulaw is-sijat ta' tagħlim sakemm jaqdu 360 sija u bekk ikunu jistgħu jipprogressaw għall-iskala li jmiss wara 6 snin flok wara 8 snin. F'inqas minn ġimgħa applikaw madwar 180 edukatur għal dawn is-sezzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.